Missier Qaddis nitolbuk tkompli tibgħat l-Ispirtu tiegħek fuqna. L-istess Spirtu li kiteb ma' tiegħek fil-Bibbja. L-istess Spirtu li anqal l-Ispirtu tagħna ħalli nisimgħu kelmtek nagħmluha tagħna u nħaddmuha fil-ħajja kollha tagħna. Nitolbuk tkompli tiftaħ qalbna għalik ħalli nisimgħuk tgħidilna kliem li wassalna għal ħajja ta' dejjem. Missier Qaddis, urina l-kobor tiegħek, l-imħabba tiegħek, il-ħniena tiegħek, kull darba li twaslilna kelmtek miktuba u mħabbra lilna mill-Knisja u mill-oħrajn. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Inkomplu nażlu testi illi kellmuna fuq il-ħniena ta' Alla f'din is-sena iddedikata lill-ħniena mill-Evanġelju skont San Luqa. U llum se nieħdu it-test mill-kapitlu 15 tal-Evanġelju ta' San Luqa, il-versi 1 sa 10. Huwa kapitlu dedikat kollu kemmu lill-ħniena tal-Alla kif murija mal-bnedmin bħala Alla li joħroġ u ifittex lil dawk li huma mitlufa. U f'dan il-kapitlu, l-kapitlu 15, għandna 3 paraboli llum nitolbu b'2 biss minnhom, il-parabola tan-naġa l-mitlufa, il-parabola ta' drakma mitlufa, tal-munita mitlufa, u mbagħad darba oħra nitolbu bil-parabola tal-missier ta' żewġ ulied li hija fl-istess kapitlu wkoll. L-ewwel tarġa l-ewwel skaluna tagħna lejn Alla li qiegħed ikellimna permezz tal-Evanġelju tiegħu. L-ewwel tarġa l-lezzjon qari f'attitudni ta' fidi, attitudni ta' smigħ, għaliex mhux qegħdin naqraw jew nitolbu fuq kwalunkwe test imma fuq il-kelma tal-Alla nnifsu miktuba. Mill-Evanġelju skont San Luqa. Il-pubblikani u l-mitimbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittiba kienu jgemgmu u jgħidu nies midimba jilqandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Minu dak fostkom li jkollu mit-tnaġa u jitlef waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba jifraħ biha u jerfagħha fuq spallejh, imur id-dar, isejjaħ għandu lill-ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għassibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom illi l-istess jiġri fis-smawiet, ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma jkollux bżonn tal-indiema. Jew min dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom. Mhijiex sejra tixel il-musbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħ għandha lill-ħbieba u lill-ġirien u tgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed illi jindem. L-Evanġelju bħal kull kitba oħra fl-Iskrittura fil-Bibbja irċevejnieh mill-Knisja. La waqa' mis-sema u laqqas ktibnieh aħna, imma tatulna l-Knisja b'ħafna u b'ħafna modi. L-ewwel nett l-Evanġelju ingħatalna fil-liturġija. Fil-formazzjoni tal-Iskrittura f'dan il-każ tat-Testament il-Ġdid, il-liturġija u allura tħabbir
tal-kidbiet li kienu bdew jinkidbu diġà kienu jitħabbru f'kuntest tal-liturġija. Fil-ġemgħa li titlob flimkien u tħabbar lilha nnifisha dan il-kliem ta' Alla miktub. Pereżempju fl-Evanġelju ta' San Luqa f'dal każ. Allura diġà fil-kuntest tal-liturġija tifħir lil Alla mill-assembleja, mill-ġemgħa miġbura fatta fidi lil Alla, imdawra madwar Kristu Ġesu, tħabbar dan il-kliem li Alla jrid iwasslilha. Imma anka il-kelma tal-Alla fl-Evanġelju taslilna anka pereżempju b'metodi ta' talb bħalma qegħdin aħna fih permezz tal-Lezzjo Divina. Fit-talb privat tagħna jaslilna wkoll mill-Knisja. Imma fuq kollox irċevejnieh mill-Knisja meta inkiteb. Għaliex il-kitbiet li għandna fit-Testament il-Ġdid kollu, f'dan il-każ fl-Evanġelju ta' San Luqa, huma kollha frott tal-komunità li temmen, tal-Knisja, illi għexitu l-Evanġelju f'dal każ, li kitbitu, li ġabritu flimkien, u mbagħad li għaddietu lilna bħala kelma tal-Alla imħabbra lilna, u għalhekk l-importanza li tingħata li tħabbir tal-kelma tal-Alla speċjalment waqt il-liturġija. Jiġifieri meta qegħdin nitolbu pereżempju b'test bħal dan fl-Evanġelju, irridu nidħlu fil-ġuf tal-Knisja għax hemm il-qawwa kollha tal-Knisja wara it-tħabbir tal-kelma tal-Alla f'dan il-kuntest. Ta' komunità allura li temmen, komunità tal-Knisja. Meta aħna nagħmlu bħal dal-każ Lezzjo Divina, meta l-kelma li tgħidilna l-Knisja taslilna mingħand Alla nnifsu fit-talba li aħna nagħmlu. Fil-Lezzjo Divina f'dal-każ infakru lilna nfusna li l-kelma li għadditilna l-Knisja qed issir it-talba tagħna issa. Naslu għat-tielet skaluna, għat-tielet tarġa, il-kelma tal-Alla li aħna rriflettejna fuqha li aħna studjajna waqt il-Lezzjo Divina, dik se ssir issa il-kelma li titnissel f'qalbna għax tajilna Alla nnifsu biex issir it-talba tagħna lilu issa, kif aħna se nkellmu b'dik il-kelma li tagħna lil Alla nnifsu. L-ewwel ħaġa li rridu ninnotaw f'dan it-test dawn iż-żewġ parabboli li tħabbru lilna permezz tal-Knisja stess huwa l-fatt li dawn huma parabboli, żewġ parabboli, jiġifieri forma letterarja, forma ta' kitba, illi hija storja aktarx qasira, ftit hemm parabboli twal li ben il-ħali pereżempju jew inkella l-ħaddiema mikrija, dawk li mbagħad qatlu anke lill-liben tas-sit, u ftit huma l-parabboli li huma twal estiżi. Allura huma stejjer osra meħuda mill-ħajja ta' kuljum għaliex iridu jkellmu lil bniedem li jgħix fil-ħajja ta' kuljum, għaddej fil-ħajja tiegħu ta' kuljum, li għandhom messaġġ wieħed l-iktar tnejn. Imma l-iktar ħaġa importanti dwar il-parabboli huwa li mhumiex stejjer li Ġesu nqeda bihom mhux ivvinthom Ġesu li nqeda bihom biex ikun jista' iċaqlaq il-kuxjenzi ta' dawk illi jisimgħu. Mhumiex biss biex iżejjen it-tagħlim tiegħu jew biex dawk li qegħdin jisimgħu it-tagħlim tiegħu jiftakru iżjed dak it-tagħlim. Imma huwa intenzjonat il-parabboli biex iċaqilqu, ifarfru il-kuxjenzi ta' dawk li qegħdin jisimgħu. Għax issa dawn il-parabboli jew dan it-tagħlim ta' Ġesu, dan il-kliem ta' Ġesu qiegħed jasal lilna wkoll forma ta' parabbola, Ġesu wkoll qiegħed jistedinna li nfarfru l-kuxjenza tagħna, nċaqalqu l-kuxjenza tagħna u nieħdu pożizzjoni wkoll. Mhux sempliċement ngħidu nafu x'irid jgħidilna u sa nieqaf hemm. Il-parabbola minna nnifisha kif hija maħduma trid anqalni biex jiena nieħu deċiżjoni, nieħu pożizzjoni favur jew kontra Ġesu, imma fuq kollox li nieħu pożizzjoni nfarfar il-kuxjenza tiegħi
biex dak kollu li dejjem emmint imma li għandu bżonn jiġi mfarfar, jiġi fil-fatt infarfar. Matul din il-lezzjoni divina naraw xirid iċaqlaq fina li ma parti tal-kuxjenza tagħna jrid iċaqlaq Ġesu f'dawn iż-żewġ parabboli. Allura parabola aktarx tispiċċa bitmiem ftit kurjuż biex jiena nagħmel il-mistoqsija mhux l-iktar lil parabola, mhux l-iktar lil Ġesu, mhux l-iktar lil min qed iwassalili, imma lili nnifsi. Fejn qiegħed jien quddiem din il-parabola biex nieħu deċiżjoni. L-ewwel 3 versi ta' dan l-Evanġelju għandhom l-intenzjoni li jwasslulna l-intenzjoni lan li għalih Ġesu għal dawn iż-żewġ parabboli. U tajjeb li nerġa' nfakkar lili nnifsi fid-dawl ta' Alla u l-fidi fih għaliex għalhom li Ġesu dawn iż-żewġ parabboli. U jgħidlek l-Evanġelju kif rajna il-pubblikani u l-mitimbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu nies midimba jilqandu dan u jiekol magħhom. U għal din is-sitwazzjoni ta' żewġ gruppi min nies li qegħdin quddiem Ġesu, il-pubblikani u l-mitimbin biħġarhom iridu jisimgħu it-tagħlim ta' Ġesu. U nistgħu nkomplu aħna nżiduha mal-Evanġelju ta' San Luqa din biex jaraw fi jistgħu huma jindmu ħalli jersqu iżjed lejn Ġesu u minnaħa l-oħra il-blokk tal-Fariżej u l-Iskribi li jgerger kontra Ġesu għaliex hu jagħmilha mal-pubblikani u l-mitimbin. U allura l-attitudni tagħhom li mżgur li ma tgħinhomx biex jersqu iżjed lejn Ġesu u jagħmlu bħal pubblikani u l-mitimbin. Mela, inżommu tajjeb moħħna dan l-għan ta' dawn iż-żewġ parabboli imqiegħda quddiem dawn iż-żewġ gruppi ta' nies. Għax kontinwament jiena waqt din il-lezzjoni divina rid nistaqsi lili nnifsi, jien pubblikan jew midneb, jien Fariżew jew Skriba, kif qed inġib ruħi fil-konfront ta' Ġesu. Ġesu li qiegħed jasal għandi għax qed biħġari nilqa' il-kelma tiegħu jew inkella qiegħed ingerger kontra Ġesu illi jagħmilha ma' dawk illi mhumiex bħali, illi jagħmilha ma' dawk u jiekol magħhom ukoll ma' dawk illi jiena għax Fariżew u għax Skriba inwarrabhom u ngħid li Alla mhux possibbli jasal għandhom għax dawn mitimbin, dawn pubblikani. Ġesu biex iwassal is-salvazzjoni tiegħu lil kulħadd l-isem Ġesu innifsu ifisser Alla isalva, ma jistax joqgħod il-bogħod minn dawk li għandhom bżonn is-salvazzjoni tiegħu. Biex iwasslilhom din is-salvazzjoni jrid jagħmilha magħhom, irid jgħallimhom, irid jersaq lehom, irid jiekol magħhom kif għamel ħafna drabi fl-Evanġelju. Imma fuq kollox irid anka mhux fiżikament, fuqhom ħalli jwasslilhom din is-salvazzjoni tiegħu, ħalli jfejjaqhom minn dak li għandhom bżonn, ifiequ ħalli jirċievu is-salvazzjoni tiegħu. U din tal-taħlit ta' Ġesu ma' dawk li għandhom bżonn is-salvazzjoni tiegħu fil-bidu tal-Knisja u allura kemm meta l-esperjenza ta' Ġesu il-ħajja u t-tagħlim tiegħu ġie pritkat l-ewwel nett mill-Apostli fil-kerigma tagħhom. Imma mbagħad anke meta il-dixxipli u l-Evanġelisti kitbu din l-esperjenza biex iwassluha lil komunitajiet li jemmnu tagħhom, din kienet ixxu li quddiem li għall-Knisja kienet ixxu taħraq ħafna. Kif il-Knisja bil-messaġġ tal-Evanġelju tas-salvazzjoni f'qalba se twassal dak l-istess messaġġ lil dawk li kellhom bżonn. Mhux lud biss, mhux nies tajbin biss,
imma lil kulħadd għax Ġesu qabel tela s-sema ikkmanda lill-apostli u lill-ewwel dixxipli morru għand il-ġnus kollha u ħabbrulhom l-Evanġelju tiegħi, l-aħbar it-tajba. Kif se tagħmlu dan? Setat il-Knisja tibqa' żomm dak il-kmand ludi għand il-lut l-oħra mur kemm trid, imma għand il-pagani tmurx u oqgħod il-bogħod kemm jista' jkun minnhom. Għall-Knisja tal-bidu din kienet issue kwestjoni taħraq ħafna. Ma ninsewx pereżempju fl-Atti tal-Apostli dak il-mument importanti ħafna fil-kapitlu 10 u kapitlu 11 ta' Pietru li jiġi mhux biss mistieden imma kważi imbuttat biex imur għand il-familja sħiħa ta' ċenturjun Roman pagan Kornelju. U hemmhekk waqgħu il-ħitan kollha almenu fil-qalb ta' Pietru, kap tal-Apostli, biex il-Knisja toħroġ minna nnifisha twarrab dawk il-mentalitajiet li kienet ħarġet minnhom u twildet minnhom biex tasal għand il-pagani. Kella kif se twassal il-messaġġ tal-Evanġelju? Għandna momenti oħra importanti għax din il-ġraja ta' Pietru u Kornelju mbagħad ġiet issiġillata b'mod qawwi ħafna mill-Knisja sħiħa, ibda mill-Knisja ta' Ġerusalemm, il-Knisja f'dak li nsejħulu l-ewwel sinodu tal-Knisja, l-ewwel konċilju ta' Ġerusalemm, rib is-sena 50, fejn hemmhekk ġie deċiż mill-Knisja illi l-pagani m'għandhomx bżonn l-ewwel iħaddnu il-liġi ludija sħiħa anka fiċ-ċirkonċiżjoni biex ikunu jistgħu iħaddnu il-messaġġ l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu. Imma biex tagħmel hekk il-Knisja ridet toqrob kemm jista' jkun lejn dawk li kienu pagani, lejn dawk li kienu ġentili. Allura din l-ixxu kienet qawwija ħafna fil-Knisja u riedet tiddeċidi. U hawnhekk għandna din il-kwistjoni kollha f'dawn il-paraboli, speċjalment l-għan li għalihom qiegħed jgħidu Ġesu, ta' dawn iż-żewġ gruppi pubblikani u mitimbin, dawk li mhumiex biex ngħidu hekk midħla ta' ġewwa mal-imħabba ta' Alla għaliex minħabba li huma pubblikani u mitimbin ma jsegwux ir-rieda ta' Alla fil-liġi, u min-naħa l-oħra dawk li jipproteġu l-istess liġi ta' Alla, l-Iskribi u l-Fariżej. Żewġ gruppi kontra xulxin, imma Ġesu irid iwasslilhom lit-tnejn il-messaġġ tal-fejqan tiegħu. Il-pubblikani u l-Fariżej, il-Fariżej u l-Iskribi jgħidilna l-Evanġelju fil-vers 2 qabdu igemgmu u jgħidu. Igemgmu kontra Ġesu li jiekol u jagħmilha mal-mitimbin u l-pubblikani. Issa id-gemgin fl-Iskrittura mhuwiex tgemgin għax il-gosti tiegħi ma jaqblux mal-gosti tiegħek, mhux għaliex il-metodi tiegħi ma jaqblux mal-metodi tiegħek, mhux fuq affarijiet frivoli ta' kuljum sempliċi li kien isir id-gemgin fl-Iskrittura. Id-gemgin fl-Iskrittura huwa d-gemgin kontra Alla nnifsu li jagħżel lil min jagħżel lil Ġesu innifsu lil dawk li ried li jmexxu l-poplu tiegħu, Mosè pereżempju. Donnu jrid jgħid id-gemgin fl-Iskrittura Alla m'għandux dritt jagħżel lil dawk li jagħżel biex iwasslu l-imħabba tiegħu lill-bnedmin. Nistgħu nieħdu t-Testament il-qadim id-gemgin tal-poplu ludi, speċjalment tal-mexxejja tiegħu, kontra Mosè, propjament kontra Alla li jagħżel lil Mosè, donnu qed jgħidulu aħna nafu iżjed minnek mulej. Ma kellikx tagħżel lil Mosè u lil Aaron. Fil-każ ta' Ġesu dan id-gemgin tal-Fariżej u l-Iskribi huwa d-gemgin kontra Alla li jagħżel lil Ġesu biex iwassal is-salvazzjoni tiegħu. U allura huwa d-gemgin li jmur l-isfel ħafna fl-eruq tar-relazzjoni ma' Alla għax inti lil Alla qed tgħidlu b'dal mod int ma tifhimx. Timmessek għażilt bnedmin oħra lilna pereżempju
biex inwasslu r-rieda tiegħek l-imħabba tiegħek lill-bnedmin. Donnu id-germgim ma kienx kontra Ġesu, kontra Mose, kontra dawk mażula minn Alla, id-germgim kien direttament kontra Alla. Fih innifsu ifisser dawa li toħodha kontra Alla li qiegħed jimxi kif qiegħed jimxi. Imma mbagħad irridu nidħlu wkoll għax huma żewġ parabboli jindirizzaw dak l-għan ta' Ġesu li jasal għand kulħadd, dak li nsejħulu l-universalità tas-salvazzjoni kif ippreżentata fl-Evanġelju ta' San Luqa. San Luqa kontinwament irid iwassal il-messaġġ is-salvazzjoni ta' Alla hija għal kulħadd, Lut u mhumiex, irġiel u nisa, mitinbin u tajbin u l-bqija. Is-salvazzjoni hija għal kulħadd. Ġesu, is-Salvatur, ġie għal kulħadd. U f'San Luqa din li xujja trattata bil-kbir. Jittratta pereżempju mill-mod kif dak li ħa minn San Mark li kiteb l-ewwel wieħed u li San Mattew u San Luqa ħadu minnu, bil-mod kif jaħdem dak li ħa minn San Mark, nindunaw fejn irid jasal bil-ħsieb tiegħu, kif irid iwassal dan il-messaġġ ta' l-universalità tas-salvazzjoni. Is-salvazzjoni hija għal kulħadd. Mod importanti ħafna li juża San Luqa huwa il-metodu nsejħulu bl-Ingliż tal-Lucan doublets, doppjetti fl-Evanġelju. Jiġifieri storja bl-istess messaġġ, storja b'messaġġ wieħed, imma applikata għal mara u applikata għal raġel, ma l-istess messaġġ fuq żewġ stejjer. Pereżempju, sa mill-bidunet tal-Evanġelju, it-tħabbira tat-twelid ta' Ġesu u ta' Ġwanni il-Battista saret lil Marija u lil Zakkarija, mhux lil Giuseppi u Elisabetta pereżempju, ma lil Marija u lil Zakkarija. Iktar tard għandna fit-tempju, preżentazzjoni fit-tempju ta' Ġesu, l-istess storja, l-istess messaġġ li jwasslu xmun u li twassal Anna l-profetessa. L-istess Ġesu qegħdin jaraw li l-istess wieħed imma raġel u mara. Meta Ġesu jibda il-ministeru pubbliku tiegħu hemm l-ixju sħiħa ta' il-profeti. Ġesu ma jintlaqax bħala l-profeta minn niesu stess, u Ġesu jġibilhom l-eżempju ta' kif Alla jrid iwassal is-salvazzjoni tiegħu lil kulħadd billi jsemmi lil Naaman tas-Sirja raġel, pagan u lebrus ukoll, imma fl-istess ħin isemmi l-eżempju ta' l-Armla, mara, ta' Sarefta ta' Sidon, jiġifieri pagana wkoll. U allura bl-istess messaġġ is-salvazzjoni hija għal kulħadd, l-istorja dwar Naaman u l-istorja dwar l-Armla ta' Sarefta ta' Sidon. Għandna eżempji oħrajn, Ġesu ifejjaq nhar ta' Sibt, l-ewwel għandna l-istorja tal-mara l-milwija li Ġesu jfejjaq nhar ta' Sibt, l-istess fejqan nhar ta' Sibt fuq raġel bidu nixfa. Allura, billi juża dawn id-doppjetti, dawn id-doublets, Luqa qed jgħid is-salvazzjoni li tasal minn Ġesu hija għan-nisa u għall-irġiel, mela hija għal kulħadd. U hawnhekk għandna l-istess strateġija ta' San Luqa, is-salvazzjoni tfisser li Alla jiġri wara dak li hu mitluf, parabbola dwar raġel raj li jfittex naġa il-mitlufa tiegħu, u anke storja dwar parabbola dwar mara li titlef waħda mid-drakmiet tagħha. Allura l-istess messaġġ imma fuq raġel u fuq mara. Il-versi 4 u 8 jibdew bl-istess kliem. Minu dak fostkom illi jkollu mitnaġa u jitlef waħda. Mhuwiex sejjer ma jfittixix sakemm isiba. Dwar il-mara li tilfet id-drakma, min dik il-mara fostkom li titlef imqar drakma waħda mhix sejra
tnaddaf id-dar kollha, tiknes id-dar kollha sakemm issiba. Għandna l-istess kliem mara u raġel bl-istess messaġġ, imma li il-mod kif inhu mpoġġi u fit-test Grieg huwa aktar qawwi u aktar ċar, Ġesu minn dawk li qegħdin jisimgħu dik il-parabola iridhom jaslu li jgħidu iva, veru, iva, hekk jiġri, kull wieħed minna jekk jitlef naġa imur ifittixha b'dak il-mod, kull mara minna fostna illi tmur tfittex b'ċerta insistenza, b'ċerta battikata li tgħaddi minna id-drakma li tintilfilha. Mela diġà Ġesu bil-mod kif ipoġġi l-kliem ta' dawn iż-żewġ paraboli qiegħed jaqqat miegħu, jiġbed miegħu mill-ewwel lil dawk li qegħdin jisimgħu u aħna wkoll parti minn dik l-udjenza mhux iżjed bid-diskors li qiegħed jagħmel Ġesu imma billi qed jitħabbrilna dan l-Evanġelju. Diġà miegħu ma' Ġesu qegħdin igganċjati li ngħidu iva, kieku aħna nitilfu naġa u kieku aħna nitilfu drakma, hekk jagħmlu l-bnedmin tad-dinja ifittxuha sakemm isibuha. Għax imbagħad kif għedna l-parabola għandha l-iskop illi issa ħanċaqalqu l-kuxjenza tagħna, ħanaraw x'pożizzjoni rridu nieħdu aħna. U allura l-parabola minna innifisha diġà kull waħda minnhom qiegħda taqbadna taħt l-attenzjoni tagħha biex aħna nieħdu pożizzjoni, biex aħna nċaqalqu l-kuxjenza tagħna ħalli nagħmlu dak li jixtieq Ġesu minna f'dan il-każ tal-indiema tal-ħniena tiegħu. Imma hemm punt ieħor f'dawn il-paraboli u l-konklużjonijiet li jwasslu. Għedna mhuwiex stejjer biex iżejnu t-tagħlim tiegħu, imma hemm konklużjoni li aħna flimkien ma' Ġesu u diġà qabadna bil-mistoqsija kif għamilha, li jaqbadna miegħu ħalli nieħdu d-deċiżjoni li hu se jurina. Hemm dan il-punt illi min jismagħhom u jarbel il-kuxjenza tiegħu fil-konfront ta' dawn il-paraboli qegħdin jagħtuna dettalji ta' fil-fatt x'jagħmel ir-raj u x'tagħmel il-mara fil-każ li jitilfu naġa jew inkella drakma. Mhux biss jieħdu l-battikata u battikata kbira biex tfittex naġa fid-deżert pereżempju, u biex tfittex drakma munita li waqgħet fl-art ta' djar fil-Palestina, art ħarxa, mimlija trab, mimlija konsenturi, kanali huma x'inhuma, biex tfittex munita f'dik it-tip ta' ambjent bil-Fort Street tieħu battikata kbira. Xbija ta' Alla li jagħmel l-istess ma' dawk li qiegħed jindirizza fil-bidu għedna lan ta' dawn il-paraboli, il-mitimbin u l-pubblikani. Dawn il-battikati però hemm xi ħaġa iżjed importanti fil-paraboli minnhom. Il-ferħ u ferħ kbir u ferħ kbir ħafna u ferħ li ma jinżamx biss mir-raj u mill-mara li sabu issa dak li qegħdin ifittxu, imma li jinqasam mal-oħrajn. U l-oħrajn min huma jgħidilna Ġesu eżatt ħafna Ġesu, mhux sempliċement jgħid il-kull min jaf, imma lill-ġirien u lill-ħbieb. U jekk hu veru illi Ġesu dawn il-paraboli mela ta' raj u mara li jisibu wara battikata kbira dak li ntilfilhom, il-ferħ ta' dik is-sejba li jagħmlu jridu jaqsmu mal-ġirien u mal-ħbieb. Imma jekk nieħdu is-salan li għalih Ġesu qal dawn iż-żewġ paraboli, jiġifieri quddiem il-pubblikani u l-mitimbin li nistgħu neħduha dawk li ntilfu lil Alla, lil Ġesu. Waqt li min-naħa l-oħra l-ħbieb u l-ġirien napplikawhom għall-Iskribi u l-Fariżej, irridu noqogħdu quddiem il-ħniena tal-Alla li taħdem b'dan il-mod. Mhux biss li tfittex battikata sħiħa lill-mitimbin u lill-pubblikani u tifraħ meta ssibhom u tieqaf hemm, le. Imma tistieden anka lill-ħbieb u l-ġirien f'dal-każ lill-pubblikani, lill-Fariżej u lill-Iskribi biex jidħlu huma wkoll
fil-ferħ li jħoss Alla meta xi ħadd mill-pubblikani u l-mitimbin jerġa' lura għandu, jinstab minnu wara l-battikata leħa biex ifittixhom u jsibhom. U allura l-applikazzjoni ta' dawn iż-żewġ parabboli hija applikazzjoni qawwija ħafna, illi lilna għandha ħafna xtejdilna, mhux biss illi Alla jfittixna meta nidimbu, Alla jfittixna meta nintilfu, meta naħarbulu minn taħt l-idejn tal-imħabba tiegħu. Mhux biss jifraħ tant meta jsibna, imma li jdaħħal fil-ferħ tiegħu anka lil dawk illi iżommu lil mitimbin il-bot minnhom, forsi għax jaħsbu li huma aħjar mill-oħrajn. U allura jekk aħna issa flok nieħdu is-sajd tal-pubblikani u l-mitimbin u ngħidu hekk jagħmel Alla miegħi u miegħek, Alla jfittixni u jfittixni u jfittixni battikati kbar biex isibni u meta jsibni jifraħ u jifraħ u jifraħ b'ferħ kbir. Imma wkoll jekk nieħdu s-sajd ieħor issa l-applikazzjoni għalina mhux tal-mitimbin u l-pubblikani, imma tal-Fariżej u l-Iskribi, jekk inħossni hekk jien Fariżew u Skriba li sa fejn naf jiena qaddis kemm tixall ir-raġġiera, Alla wkoll li ridni nieħu s-sajd tiegħu li nifraħ ukoll għas-sejba ta' min hu mitluf. U allura quddiem dan il-mod kif Alla jħenna l-bnedmin, mhux biss mill-mitimbin u l-pubblikani, mhux biss li meta nidneb, imma anke meta jiena naħseb li jiena tajjeb, irid idaħħalni fil-ferħ miegħu għal mitimbin li nstabu mill-ħniena tiegħu. U allura l-ewwel mistoqsija fil-qalb tagħna li tpoġġilna din il-parabola jew dawn il-paraboli. Jiena x'pożizzjoni qiegħed fiha? Tal-mitimbin u l-pubblikani jew tal-Fariżej u l-Iskribi? Il-biċċa hi li t-tweġiba nagħti x'nagħti bħala tweġiba, jien pubblikan u jien midneb, għandi bżonn li mħabba Alla li jfittixni u jsibni. Ma nista' nieħu l-pożizzjoni l-oħra, jien Fariżew, jien bniedem tajjeb. Qed jgħid li Alla ifraħ għal fatt li jien tant ħanin li rrid indaħħal anka lilek miegħi li taħseb li inti tajjeb fil-ferħ ta' meta insib lil dawk li tassew għandhom bżonn. U allura qed jgħidilna Alla kollha kemm aħna, kemm jekk inti midneb u kemm jekk inti tajjeb, idħlu fil-ferħ tiegħi għal fatt li jiena napplika, nagħti, naqsam il-ħniena tiegħi ma' kulħadd. U minnu kulħadd għandu bżonn il-ħniena tiegħi. Kemm fil-konverżjoni u kemm fil-ferħ li nidħol fih meta hu jsib lil midneb u lil midimba. Għaliex il-ħniena ta' Alla u dina nirrepetuha kull darba li nittrattaw u nitolbu b'testi li jitkellmu mill-ħniena t'Alla. L-ħniena t'Alla mhijiex il-gomma li tħassar l-iżbalji tagħna, anke jekk huma żbalji suqet ħafna, anke jekk huma ħtijiet kbar ħafna. Il-ħniena t'Alla hija l-ġuf li lilna mitimbin terġa' toħloqna mill-ġdid, jerġa' joħloqna mill-ġdid biex ngħixu għal Alla u fih. U allura l-ħniena ma tibqax xi ħaġa negattiva, qed inneħħi xi ħaġa negattiva biex indaħħal xi ħaġa pożittiva l-imħabba u l-ħniena t'Alla, imma li jiena nerġa' ninħoloq mill-ġdid ħalli nibda ngħix bħala tassew iben u bint ta' Alla. Ħaġa li rridu ninnutaw f'dawn iż-żewġ parabboli huwa l-isproporzjon tal-ferħ ta' Alla. Ir-raj għandu n-mitt naġa u ntilfitlu waħda biss. Meta jsiba, mhux jerġa' joħodha lura fil-merħla, joħodha d-dar tgħidilna l-parabola, u mbagħad isejjaħ il-ġirien u l-ħbieb tiegħu u jifraħ b'ferħ kbir tas-sew għas-sejba ta' din in-naġa waħda.
Imma l-naġa l-waħda li ntilfitlu reġa sablu u li għalija feraħ u rrit li anka l-ġirien u l-ħbieb jidħlu fil-ferħ tiegħu, meta jerġa' jpoġġija mal-bqija tan-naġ mad-99 l-oħra, juri ferħ partikolari. L-interess tiegħu mhux id-99, mhux il-waħda, imma l-merħla magħmula minn 100 u hekk jerġa' jreġġaħħom. Il-mara bl-10 drakmiet li aktar x'kienu 10 muniti ta' flus li jagħmlu parti mid-dota li kienet iġġib fid-dar meta tiżżewweġ il-mara, jekk tintilfilha waħda immaġinaw għandek kullana ta' 10 ġawriet jew muniti, tintilef waħda tħassar il-kullana kollha. Għal-mara huwa importanti ħafna li l-kullana terġa' ssir magħmula minn 10 drakmiet. U allura mhux id-disa li baqala l-importanti, laqqas il-waħda li ntilfitilha u sabita, imma mill-ġdid il-kullana b'10 drakmiet. Is-sħuħija ta' kif kont fil-bidu meta kont merħla ta' 100 u kullana ta' 10 drakmiet. Li nerġa' lura għat-tajjeb u sħuħija li ħalaqni fiha Alla. U allura għalhekk il-ferħ bla proporzjon li juru ir-raj u l-mara għal dak li sabu, għax jekk inqisu tajjeb naħseb nefqu iżjed fil-ferħ tagħhom, fiċ-ċelebrazzjoni tagħhom, milli fil-fatt dak li sabu minn naġa u mid-drakma. Imma dan għaliex issa reġa' għandhom il-merħla sħiħa u drakmiet kollha kemm huma, l-kullana b'10 drakmiet kollha kemm huma. Dak li Alla jrid ireġġana lura għandu bil-ħnina tiegħu hija proprju li nerġgħu nsiru sħaħ kif għamilna fil-bidu, meta seta' jħares lejna u jgħid issa kollox huwa tajjeb ħafna. Ejjew għalhekk wara li rajna f'attitudni ta' fidi u ta' talb. Dawn iż-żewġ paraboli l-qalilna Ġesu blan tagħhom irridkom kollha tkunu mitimbin u dawk li mhumiex irridhom tkunu flimkien fil-ferħ tiegħi meta nsib lil xi ħadd li huwa midneb u jerġa' lura lejja. Ejja nerġgħu naqraw fis-skiet dan l-Evanġelju ħalli jkompli jinżel f'qalbna imqar b'kelma waħda, b'espressjoni waħda jew bil-messaġġ sħiħ tiegħu. Għaliex fit-tieni skaluna il-meditazzjoni rridu naslu jew nibdew naslu għal dik id-deċiżjoni li rridu nagħmlu quddiem dan il-messaġġ li jaslilna fil-paraboli u f'dan l-Evanġelju illi ngħidu xi tridni nagħmel mulej. Tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Nerġgħu naqraw fis-skiet l-Evanġelju. It-tieni skaluna il-meditazzjo x'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test. Allura l-attitudni tagħna tkun l-attitudni ta' Samuel tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Nixtieq li l-kelma ta' Alla li waslitli tħabbritli rajta u nżilt fiha f'attitudni ta' talb u ta' fidi tinżel iktar f'qalbi imqar b'kelma waħda li jrid jgħaddili minna il-mulej Alla nnifsu permezz tal-Ispirtu tiegħu.
Imma nistgħu nagħmlu anke suġġerimenti lil xulxin biex din il-kelma tinżel iktar f'qalbna. Ħalli nkunu tassew nistgħu mbagħad din il-kelma li rċevejna ngħadduha mill-ġdid lil Alla, nagħtu ilu lura imma f'talba li tnislet f'qalbna. U allura suġġerimenti partikolari li nistgħu nagħmlu allura kif din il-kelma tal-Alla messet lilna u tmiss lilna fil-ħajja ta' kuljum. L-ewwel nett fil-kwistjoni tal-esklużjoni. Il-Fariżej u l-Iskribi jeskludu mhux biss minn qalbhom imma anke mis-soċjetà, mir-reliġjon, mill-fidi tagħhom, mill-mod kif jgħixu l-fidi tagħhom kuljum lil dawk li kienu pubblikani u mitinbin. Allura nistaqsi lili nnifsi, fuq din il-kelma li għadni kemm irċevejt, jien nistaqgħod tinsib ġustifikazzjoni f'xi waħda xemtant, f'xi waħda mill-forom ta' esklużjoni f'ħajti. Jiġifieri ta' kulur, ta' partit, ta' opinjoni, kultant anke fuq modi ta' rikreazzjoni tagħna. Pereżempju l-klabs tal-futbol jew tal-isports li jiena inħaddem jew li jiena nieħu gost bih. Kultant neskludu lil xulxin anke fuq dawn l-affarijiet. Jekk jiena inix mit-tali naħa ta' Malta jew inkella min naħa l-oħra fuq il-qaddisin li aħna nqimu li aħna nippruvaw nimitaw. Kollha modi ta' esklużjoni dan tista' tibqa' semmi u ma tieqaf qatt. Jiena qatt nista' nasal li niġġustifika li ngħid iva qed nagħmel tajjeb li neskludi lil xi ħadd minn ħajti u minn qalbi. F'dawn iż-żewġ paraboli, f'din il-kelma tal-Alla li waslitli illum, nista' qatt insib xi forma ta' ġustifikazzjoni għal xi forma ta' esklużjoni. Suġġeriment ieħor li nistgħu nagħmlu ħalli l-kelma tal-Alla tħalli l-frott tagħha fina f'qalbna hija dwar is-salvazzjoni. Dawn iż-żewġ paraboli meħuda minn kapitlu importanti ħafna dwar is-salvazzjoni u l-ħniena fl-Evanġelu ta' San Luqa. Imma lura nistaqsi jiena għaliex Alla jġib ruħu hekk mal-mitinbin, mal-pubblikani, mal-Fariżej u l-Iskribi li jrid ukoll li daħħalhom f'dak il-ferħ u allura jrid isalvhom ukoll. Għaliex Alla jrid isalva lil kulħadd? U min hu? Min hi? Għaliex il-waħda ta' importanza donnu iktar mid-99 u mid-9 l-oħra, id-drakmiet? Għaliex Alla jrid isalva lil kulħadd? U min hu u min hi? U allura inkluż jien, għaliex Alla jrid isalvani? Għaliex Alla għandu f'qalbu tant li jrid isalvani lili? Ir-raj ried illi jidħlu miegħu fil-ferħ tiegħu meta sab in-naġa li ntilfitlu, ried idaħħal ukoll miegħu mill-ferħ tiegħu lill-ġirien u lill-ħbieb. Il-mara li tilfet id-drakma riedet fil-ferħ tagħha iddaħħal ukoll lill-ġirien u lill-ħbieb tagħha. Alla fis-salvazzjoni li rid joffri lill-bnedmin kollha
irid permezz ta' Ġesu jdaħħal ukoll il-Knisja tiegħu, ġifieri il-komunità li temmen ma jibgħatix bħax-xita is-salvazzjoni Alla donnu taqa' mis-sema, imma tgħaddi permezz tal-Knisja, pereżempju permezz tas-sagramenti. U jekk nieħdu wieħed biss mis-sagramenti, sagrament ta' rikonċiljazzjoni. Kif inħares lejn dan is-sagrament jiena bħala mezz kif Alla jwassalli s-salvazzjoni u l-ħniena tiegħu? Kif inħares lejh dan is-sagrament jiena? U kif ngħixu dan is-sagrament tal-ħniena ta' Alla? Imma wkoll kull forma oħra ta' rikonċiljazzjoni li toffri li l-Knisja fuq il-kman ta' Alla nnifsu. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba l-Evanġelu l-ġnus kollha. Dak kollha li jemmnu u jitamdu ikunu salvati. U ma' mod ieħor kif tasal is-salvazzjoni. Mela allura jien kif inħares lejn dan il-mod tal-ħniena ta' Alla fis-sagrament ta' rikonċiljazzjoni u f'kull forma oħra ta' rikonċiljazzjoni li tasalli mingħand Alla permezz tal-Knisja. Kif inħares lejhom u kif ngħixhom il-modi ta' rikonċiljazzjoni li tasalli mingħand Alla. U suġġerimenti ieħor li nistgħu nagħmlu huwa il-tema tal-ferħ fil-ħniena ta' Alla. Li tmur għand Alla biex terġa' tidħol fil-ġuf tal-imħabba tiegħu mhijiex kwestjoni li sejjer għal qatla, li sejjer għal eżami u probabbli se neħel minnu, jew li sejjer għal prova oħra jisni qed inħallas xi ċitazzjoni. Li nirċievi l-ħniena mingħand Alla u l-imħabba tiegħu skont dan il-messaġġ tal-kelma tal-Alla llum għandu jfisser ferħ kbir għalija li qed naqsam mill-istess ferħ ta' Alla meta jiena nerġa' lura lejh. U allura il-ferħ, dan il-feeling hekk at home ma' Alla u Alla miegħi meta hemm rikonċiljazzjoni, meta hemm l-bniedem jirċievi, jaċċetta, jgħannaq miegħu l-imħabba li Alla jrid iwassallu, kif tidħol allura dan il-ferħ li għandi nħoss jien kull darba li Alla jgħidli erġa' lura lejja, irċievi l-imħabba l-ħniena tiegħi. Jiena dan il-ferħ kif nittrattah, dan il-ferħ li Alla jaqsam miegħi. U iktar kif naqsam ma' Alla fil-ferħ ta' ħaddieħor li reġa' lura lejn Alla, fil-ferħ li jħoss Alla għal ritorn lura ta' dawk li huma wkoll imbeda minnu. Il-ferħ għalija huwa parti mill-ħniena ta' Alla. U għalhekk fit-tielet skaluna jew inħallu din il-kelma ta' Alla nnifsu kif rajniha f'attitudni ta' fidi, kif tlabniha, kif irriflettejna fuqha, kif ħallejniha tinżel f'qalbna, issa nsibuha trasformata fit-talba li nixtiequ inwasslu lil Alla. U li kellimna aħna rridu nkellmuh lura bl-istess kelma li tagħna. Missier Qaddis, ħallina naqsmu miegħek fit-tbissima ta' ferħ li għandek f'qalbek għal kull wieħed u waħda minna meta nirritornaw lejk, induru lejk. Ħallina naqsmu miegħek u ħallina nkunu grati għal dan il-ferħ li tħoss inti meta xi ħadd minna idur mill-ġdid lejk. Għallimna naċċettaw, nilqgħu f'qalbna dan il-ferħ tiegħek billi nagħmluh tagħna, imma wkoll billi naqsmuh mal-oħrajn. Ħalli nkunu tassew xbijat tiegħek, xbijat ħajja tiegħek,
li waslu l-ħniena u l-imħabba tiegħek lill-oħrajn. Dan nitolbuh bil-qawwa li jagħtina l-ferħ li jħoss Kristu Ġesu ibnek kull darba li aħna nidħlu miegħu fil-ferħ li tħoss int. Missier Qaddis, kompli għatina l-Ispirtu tiegħek, l-Ispirtu tal-ferħ li trid nissel f'qalbna għal kull darba li nirritornaw lejk. U jekk ir-raba skaluna hija l-iskaluna tal-kontemplazzjo, kif jiena nidħol fil-preżenza tal-Alla b'mod ġdid, b'mod trasformat għal din l-imħabba u l-ħniena li tasalli mingħand Alla, pereżempju llum, fil-ferħ li naqsmu flimkien għal kull darba li xi ħadd jerġa' lura lejn Alla. Li huwa l-mod ġdid kif se nħares lejn Alla quddiem din ir-realtà kbira, dan il-misteru kbir tal-imħabba tal-Alla. Inħoss jiena personalment illi il-fatt ta' Alla ferħan, Alla kuntent, Alla li jifraħ kważi bħal tifel żgħir kif ippreżentawlna iż-żewġ paraboli għal fatt li xi ħadd tirritorna lura lejh. Għalija dan l-aspett tal-ħniena ta' Alla li jagħmilha minn qalbu, jagħmilha b'ferħ kbir, jagħmilha b'ġenwinità kbira Alla li jerġa' jaċċetta fiħdanu lil dawk li jridu jerġgħu lura. Għandu u aspett aktar ġdid f'Alla li jiena nara quddiem din ir-realtà f'dan il-misteru tal-ħniena tiegħu. Li Alla jifraħ, ma jagħmilix xi tittamel. Reġa' ġi lura jkolli nilqgħu. Le Alla jagħmilha b'ferħ kbir. Għalija din hija mod ta' kontemplazzju wkoll. Kif jiena lil Alla nħares lejh bħala dak li jifraħ, dak li hu kuntent, li jien rġajt lura, li jien qiegħed miegħu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu